Fix-xahar tal-irwieħ il-Korp tal-Pulizija organizza ċerimonja qasira iżda sinifikanti fejn fakkar lill-membri tiegħu li llum m'għadhomx magħna. Iċ-ċerimonja saret biswit il-mafkar għal membri tal-Pulizija mejta fiċ-ċimiterju tal-Oddolorata. Preżenti kien hemm il-Ministru responsabbli mill-korpi dixxiplinati Carmelo Abela li flimkien mal-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar u uffiċjali oħra poġġa kuruni tal-fjuri f'riġlejn il-mafkar. Fil-bidu taċ-ċerimonja l-kappillan tal-Korp Dun Raymond Bonnici birek l-oqbra tal-Pulizija fl-isfond tad-daq tal-fanfarra minn membri tal-Korp. Preżenti għal din iċ-ċerimonja kien hemm ukoll qatt ta' qraba li jiftakru l-eżiż tagħhom fil-Korp. Waħda minn dawn qasmet magħna l-memorja ta' missiera is-Supretendent Dennis Balzan li ħalla din id-dinja dis-sena stess. Dejjem l-istess kull fejn kien jidħol il-papa, dejjem isellmu bonġu ser. Li kienu jafun it-tifla ta' Superman. Għax Supretendent. Umbat il-parati, meta konna żgħar, anke meta kbirna kien joħodna l-parati tal-pulizija u l-istess tqanqalli memorji sbieħa hawnhekk. Mistoqsija dwar is-sinifikat ta' din iċ-ċerimonja dik magħrufa bħala bint is-super stqarret li r-rispett li missiera kien igawdi waqt il-qadi ta' dmirijietu jirrifletti f'rispett simboliku f'din iċ-ċerimonja. Anka membri oħra aħna tal-familja li taw is-servizz tagħhom bħal Salvu lej il-korp li kien miet snin ilu, kien sploda. Allura jiena niġi bħala rispett lej missieri u lej eħli soħra tal-familja.